Il-kandidat laburista għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew Clint Azzopardi Flores għala il-kampanja tiegħu il-ġimgħa fi Pjazza San Franġisk ħal-Qormi. Id-deċiżjoni li jalaqaf ħal-Qormi ħada flimkien mar-raġel tiegħu Rea Azzopardi li huwa wkoll minn ħal-Qormi għalkemm għex ħafna minn ħajtu il-Ħamrun. Azzopardi Flores qal li l-eluq tal-kampanja kien deċiż li jsir qabel sabiex ikun jista' jiffoka u jgħin aktar lil Partit Laburista jerbaħ l-elezzjonijiet ta' 8 ta' Ġunju li ġej u għattenna l-importanza dawn l-elezzjonijiet għal poplu Ewropew inkluż dak Malti fid-deċiżjoni ta' Ewropa rridu. Esponenti mill-Partit Laburista, inkluż il-membru parlamentari Ewropew Elix Saliba, tennew l-importanza li konna rappreżentanti ta' esperjenza fil-Parlament Ewropew. Il-President Emeritu Mary Louise Colejro Preca qalet li Azzopardi Flores jistħoqlu ikun wieħed mir-rappreżentanti għax dejjem żamm li żgħir f'qalbu u għandu esperjenza ta' ħafna snin fi Brussell li jista' isarrafa ta' ġid għal poplu Malti. Minnaħa tagħhom il-Ministru Clayton Bartolo u Stefan Zrinzo Azzopardi qalu li Clint Azzopardi Flores huwa politiku komplut li dejjem ġab l-interess nazzjonali qabel kollox. Clint Azzopardi Flores qala il-diskors tiegħu billi qal li jiġri x'jiġri u se jibqa' qrib il-Partit Laburista u jservi fejn ikun mitlub għas-servizz tal-poplu u tal-Partit Laburista bħala laburist u xellugi. L-imħabba tagħkom lejn il-Partit Laburista u l-pajjiż hija wisq għażiża sabiex ma nibqax hawnhekk magħkom u fostkom. Bħalma milt fil-passat irrid nibqa' niddefendi isem Malta u lilkom il-laburisti u soldati tal-azzar. Jien wieħed minnkom, jien tagħkom.